Fil-jiem li għaddew l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem ipproponiet li ma jingħatax ħlasa l-ewwel ġurnata sick leave li ttieħdet u li min ħaddem ma jkunx obbligat li jħallas minimu tal-bolla f'każ li l-ħaddiem part-time jew b'ħinijiet imnaqsa ma jħallsux is-sem tagħhom. Din il-proposta ġiet attakkata minn diversi unions f'pajjiżna bil-General Workers Union u l-Forum Unions Maltin jemmluha ċara li ma jaqblu bl-ebda mod mal-proposta tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem. Mawan News, is-Segretarju Ġenerali tal-Forum Unions Maltin, stqal li din il-proposta lanqas biss għandha tiġi kkunsidrata. Il-Forum Unions Maltin min-naħa l-oħra tqis ukoll li din il-proposta se tkun inġusta kieku stess tiġi kkunsidrata għaliex min ikollu is-sick leave ġenwin se jiġi biex ngħidlek ikkastigat ma' dak li jkun min jabbuża jekk hemm dal-abbuż mis-sick leave. Fis-stqarrija l-Forum Unions Maltin qalet li kull sick leave li jiġi ċertifikat mit-tobba huwa sick leave ġenwin u għalhekk żgur m'għandux ikun hemm xi tip ta' diskussjoni fuq dan it-tip ta' sick leave. Is-Segretarju Ġenerali Colin Galliest qal li dan is-suġġett kien diġà diskuss diversi drabi oħra u l-pożizzjoni tal-Union dejjem kienet l-istess. Madankollu saħaq li l-Union hija kontra kull forma ta' abbuż. Fuq dan. Min-naħa l-oħra però jekk hemm xi forma ta' abbuż, il-forum hija kontra kull abbuż u lesta tikkollabora ma' kulħadd biex insibu l-mekkaniżmi neċessarji biex dan l-abbuż ma jibqax. Statistika li kiseb One News turi li matul is-sena li għaddiet il-ħaddiema tal-Gvern fl-entitajiet tiegħu ħadu l fuq minn 334,000 ġurnata sick leave, waqt li dawk li jaħdmu mas-settur privat ħadu l fuq minn 356,000 ġurnata sick. Dawk li jaħdmu għal rashom ħadu l fuq minn 140,000 ġurnata sick. Jidher ukoll ħaddiema nisa li jaħdmu mal-Gvern ħadu ammonti akbar ta' ġranet sick mill-irġiel, filwaqt li fis-settur privat l-irġiel ħadu ammonti kbar ta' sick leave min-nisa.